Jumejn wara r-rapport fis-sit awtorevoli Amerikan Bloomberg li l-HSBC qed jikkunsidra li jitlaq minn Malta, l-azzjonisti tal-bank HSBC f'Malta huma aktar kawti u kalmi. Dan hekk kif l-ammont ta' isma negozjati fil-Borża ta' Malta matul il-ġurnata tal-ġimgħa kienu wieħed minimu. Mal-għeluq tan-negozju fil-Borża ta' Malta l-ġimgħa wara nofsinhar, il-volum ta' isma negozjati, jiġifieri mibjuwa u mixtrija fis-suq finanzjarju tal-Borża ta' Malta, kien ta' 9,444. Ferm inqas mill-volum ta' 113,000 in-negozjati sal-għeluq tal-ġurnata finanzjarja tal-ħamis, jiġifieri l-għada li kienet żvelata din l-aħbar. Skont il-konsulent tas-servizzi finanzjarji Jesmond Mizzi, dan ifisser li fit-tieni jum minn meta ħarġet l-aħbar, l-azzjonisti tal-bank jinsabu aktar kalmi u inqas fuq ix-xwiek li jinnegozjaw l-isma tagħhom. L-ewwel reazzjoni dejjem tkun fin-negattiv sakemm in-nies isiru jafu iktar informazzjoni għal Jesmond Mizzi lil Net News. Fit-tieni ġurnata, hekk kif ma kienx hemm aktar informazzjoni, l-ammont ta' negozju kien minimu ħafna li jfisser ukoll li l-azzjonisti kienu iktar kawti u kalmi iżid jgħid. Dan jista' jkun ukoll minħabba l-fatt li din mhux l-ewwel darba li qamet il-mistoqsija dwar jekk il-bank HSBC hux se jitlaq minn Malta. Bid-differenza li din id-darba l-aħbar ġiet rappurtata fuq website awtorevoli. Madankollu dan ma jfissirx li ma kienx hemm impatt. Fil-fatt minkejja li l-ammont ta' isma negozjati matul il-ġurnata tal-ġimgħa kien ferm inqas minn dak negozjat matul il-ġurnata tal-ħamis, f'sinjal li hemm iżjed kalma fost l-azzjonisti tal-bank, xorta waħda ġie reġistrat tnaqqis fil-valur tal-isma tal-HSBC. L-erba' ftit sigħat qabel ħarġet l-aħbar fuq is-sit Bloomberg, l-isma tal-HSBC għalqu l-ġurnata b'valur ta' €82. L-għada il-ħamis il-valur waqa' għal €78 kull sem, waqt li fit-tmiem il-ġurnata finanzjarja tal-ġimgħa il-valur ta' kull sem tal-HSBC kien fil-livell ta' €72. Jiġifieri preċiżament 10 ċentesmi jinqas minn qabel ġiet żvelata l-aħbar. Dan ifisser inżul pjuttost qawwi ta' 5.5% fil-valur f'jumejn biss. Mhux esklus li dan l-inżul qawwi fil-valur tal-isma tal-HSBC jaffettwa lill-azzjonisti tal-bank meta nhar it-tnejn terġa' tiftaħ il-Borża ta' Malta għan-negozju tal-isma. Fost il-fatturi li setgħu waslu għal iktar kalma fost l-azzjonisti hemm tweet li kienet ġiet ippubblikata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fiha kien intqal li l-Partit Nazzjonalista se jkun fuq ta' quddiem nett biex ikun assigurat li Malta tibqa' tkun ġurisdizzjoni minn ta' quddiem f'dak li għandu x'jaqsam mas-settur tas-servizzi finanzjarji.